dan il-klim tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, jgħidilna Ġesu bil-qawwa illum, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, jien qiegħed hawn fosthom inħobbkom. Kristu hawn jitfalna id-dawl, ħalli dawlilna l-ħajjietna. Kristu jrid jgħidilna mill-ġdid, jien magħkom sa tmiem, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, jgħidilna Ġesu bil-qawwa illum, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, jien qiegħed hawn fosthom inħobbkom. Jien Sister Teresa nsellem lilek li rġajt magħna l-programm ieħor Tibżawx huwa jien, il-paċi miegħek. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Eżis semmija llum nixtieq inkompli fejn waqaft id-darba l-oħra konna qegħdin nirriflettu fuq silta minn San Mark kapitlu 6, versi minn 1 sa 6, fejn iltqajna ma' Ġesu f'xena xejn sabiħa li ġarrab meta kien jgħixaw fostna. Ġesu mhux milquh f'pajjiżu. U meta bdejna naqsmuha din il-kelma ndunajna li ħafna drabi aħna wkoll insibu ruħna f'sitwazzjonijiet ta' skoraġġiment, sitwazzjonijiet ta' dwejja u delużjoni li jistgħu jiġu fuqna kemm minn persuni li nkunu qed nagħmluha magħhom u kemm minn sitwazzjonijiet li nkunu ninsabu fihom. U skoprejna kemm għandna bżonn ta' dan Kristu tagħna li kontinwament jgħidlek tibżax huwa jien. Biex itina ftit kuraġġ milli kellu hu, ħalli f'sitwazzjonijiet bħal dawn ma nimblukkawx ruħna, ma noqogħdux nibku xortina u ninagħlqu fina nfusna, imma insibu l-faraġġ u l-kuraġġ kif sabu l-Imgħallem tagħna, ħalli inkomplu il-mixja tagħna miegħu. Jekk tiftakru jinqsam din is-silta tal-Vanġelu f'erba' taqsimiet. L-ewwel x'jallimna Ġesu, it-tieni l-istaġib tan-nies, it-tielet ir-reazzjoni ta' Ġesu u r-raba' Ġesu ma jiqafx imma jibqa' miexi bil-missjoni tiegħu. Fl-ewwel waħda x'jallimna Ġesu? Rajnieh li dam ħafna jipprepara ruħu u jintela bil-kelma t'Alla. Kien kontinwament fi dialogu u kollokju ma' Alla l-Missier qabel ma ħabbar u ta' il-bxara tajba lil dawk miġburin fis-sinagoga. Allura Ġesu sab li kellu ħafna xjati għax qalbu kienet mimlija bil-kelma u beda jgħallem minn dak li kellu ġewwa, mhux minn dak li tgħallem man xi ħadd ieħor. Eżis semmija, anki jien u int meta nkunu mitħla tiegħu, meta kontinwament nkunu f'kollokju ma' dan Ġesu, nkunu kapaċi inxandru b'emilna iżjed minn kliemna il-bxara tajba, għax inkunu qed nagħtu minn dak li għandna ġewwa, mhux għax tallimnieh bl-amment, mhux għax qalu ħadd ieħor, imma għax inkunu imġarbin minn imħabtu. Allura meta Ġesu tkellem fis-sinagoga, kulħadd staġeb. U hawn niġu għat-tieni mument ta' din is-silta, l-istaġib tan-nies. Rajna d-darba l-oħra kif dawk li kienu jisimgħu kollha indunaw li qiegħed iwassal kelma illi hija qawwija fiha nfisha, mhux għax kien qed jitkellem sabiħ u b'lingwaġġ mirqum, imma għaliex kien ħireġ kollox mill-qalb iktar milli bil-fom. Ġesu dejjem wassal aħbar tajba kull fejn kien minn qalbu, iktar u iktar meta mar pajjiżu x'veru. Eżis semmija, hekk jiġri lilna wkoll jekk aħna nkunu man-naħa ta' dan Kristu tagħna. Ekku id-diskors tagħna ikun diskors illi jixed b'mod ħaj dak li aħna nkunu għaddejjin minnu. Dak illi Ġesu meta nkunu f'intimità miegħu ikun qed jgħinna biex ngħaddu minnu u nimxu l-qudiem. Imma disgrazzjament ġara li wara din l-ammirazzjoni kollha, meta Ġesu kien fis-sinagoga jippritkalhom ġo pajjiżu, l-ewwel l-ammirazzjoni, imbagħad bdiet il-kritika u bdew isemmulu r-razza u r-radika u skandalizzaw ruhom bih.
Għaw fej konna waqafna fil-program tal-ġimgħa l-oħra mal-lum ejjew nimxu passiħor u nirriflettu fuq it-tielet u r-raba' taqsima. Ekku t-tielet taqsima se naraw ir-reazzjoni ta' Ġesu, kif ġab ruħu Ġesu meta dawn skandalizzaw ruhom bih. Dawn qatt ma bassru li Alla seta' jitkellem bil-fom tat-tifel tal-Mastru Daxxa. Daqsxejn ta' raġel minn Nażaret, possibbli li Alla se jitkellem permezz tiegħu, dew jaħsbu dawn. Minn fejn kisbu dan l-erf? Minn fejn kisbu? Nafu minn fejn ġej, nafu milli maraħal kien, ħutu nafuhom, minn fejn kisbu dan l-erf. U jgħidilna l-Vanġelu vers 3 li skandalizzaw ruhom. Min dan skandalizzaw ruhom? Ela li xħasbu li Alla jitkellem biss permezz ta' mħuħ kbar, permezz ta' nies orrif. Imma Alla jitkellem anki bis-sempliċità u bl-umiltà tal-persuni li ħafna drabi nkunu nafuhom. Alla eżis semmija jista' jinqeda bik, da żgur li jista' jinqeda bik. Alla jista' jinqeda bik anki minn ġoqih ta' sodda. L-importanti li l-ġudizzju tal-oħrajn ma noħduhx bis-serjetà, għax Alla iva jista' jinqeda bik u Alla jista' jinqeda bija. Ma tistax tinġibet lura għax għal xejn li tajt sister, issa timbrawni, allura aħjar inżomm fommi siket. Ekku ngħidlek li din hija marda tal-motiżmu. Fommi siket, le aħjar ma nitkellem xejn sister. Dan huwa skandlu eżis semmija. Bat meta nkunu ngħixu ma' xulxin, dan jidher ħafna iktar. U forsi nkomplu ngħidu, le, ma nagħmilx min jeddi għax li qatt ma tawni l-palju. Il-motiżmu dan. Tiskandalizza ruħek u timblokka ruħek. Qatt tieħdu bis-serjetà il-ġudizzju li jagħmlu fuqhom, qatt għax huma jaraw minn barra u Alla biss jaqra l-qalb tal-bniedem, Alla biss. U ma nħossuna qatt tranquilli meta nċabsu lil xi ħadd b'ġudizzju. Qatt m'għandna npoġġu rasna fuq l-imħadda tranquilli jekk nagħtu ġudizzju fuq ħadd ieħor u nafu li nistgħu nimblukkaw ħafna ġid li jista' jsir. Għax aħna maħniex nisimjuni, aħna nies vulnerabbli ħafna. Minnu taċiħu għalih malajr, min għandu l-karattru dajjef, min għandu l-volontà tiegħu dajfa. Allura kelma li tkun qed inti setet kienet daqqa ta' frosta għalieha li dik il-persuna li timblukka. Mhux għax għandu jimblukka lilu nnifsu ħadd u qatt m'għandna nimblukkaw ruħna. U int forsi tistaqsi u tgħid, iwa allura b'daqshekk għandu jieħu għaliha, imma inti dan il-kliem żejjed xrittu. Ma stajġ gdimt il-sienek ngħidlek jien, dak il-paroli xrittu. U kemm ġiet eżis semmija qed nonqsu li nagħmlu tansara li aħna minħabba l-paroli żejda, minħabba it-paċpiċ il-kritika tagħna li bija nimblukkaw persuni li Alla tom ħafna xjatu, tom ħafna talenti, u nkun jien li bil-paroli żejda tiegħi nimblokka dak il-ġid, nimblokka dik il-persuna, flok ninkoraġġiha iktar. Imħabba xiex, ngħidlek imħabba xiex. Imħabba lejra ħafna drabi, iva, tkun dejjem lejra. Naraw dawk ta' żmien Ġesu, kollha kienu rabbini dawn, rabbini ġifieri qegħdin jgħixu mill-kelma t'Alla fis-sinagoga. Ma passrux li t-tifel ta' Ġuseppi, il-Mastru Daxxa, seta' jgħid dak il-kliem tant sabiħ. Ġesu qallu, illum qiegħda titwetta din il-kelma li kienet intqalet mill-profeta. Il-kelma tal-profeta kienet tajt l-Ispirtu tal-mulej fuqi, għaxu konsagrani, batni inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin, inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-lomja, inrot ħelsien lill-maħqurin u nxandar sena tal-grazzja. U l-mulej kien li se jagħmel dak kollu, u għalhekk qal illum qed titwettaq din il-kelma. U Ġesu Kristu jitkellem b'mod awtorevoli. Però anki Ġesu ma kienx sod kif rajna, kien anki vulnerabbli.
Ġesu Kristu ta' bniedem li kien ħafna vulnerabbli, ħafna dajjef anki f'din il-ħaġa. U hawnhekk se nidħol għal ħsieb tat-tielet taqsima. Ir-reazzjoni ta' Ġesu, kif ġab ruħu Ġesu imma quddiem din is-sitwazzjoni ta' diffidenza, ta' skoraġġament, ta' staġib, kif ġab ruħu Kristu? U jurina kif Marku jgħidilna li Ġesu sofra jisma' u jara n-nies tar-raħal tiegħu jilqgħu hekk. Fil-fatt ġie f'kondizzjoni fejn ma setax jagħmel mirakli hemm. Tan ġie mblukkat jgħidilna l-Vanġelu vers 5. U hemmhekk ma seta jagħmel ebda miraklu, ħlif li qiegħed idejh fuq ftit morda u jfejjaqhom. U baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi ta' dak il-poplu. U dawn il-ftit mirakli taf forsi kif kien għamilhom, li kif kien ħireġ mis-sinagoga bħalma jagħmel il-Papa, imislek daqsxejn xarek. Ġesu hekk għamel, ma seta jagħmel ebda miraklu hemm, li f'kien għaddej biss u beda jmiss bidejh hekk fuq ras ta' dak li jkun. Mhux għax ma kellhomx fidi bħala lu dawn ta', imma ma kellhomx fiduċja fil-persuna ta' Ġesu. Ma kellhomx fiduċja fil-persuna ta' Ġesu Kristu. Dan minant min tgħallem. Ħutu nafuhom u missieru mhux dak li jinċana l-injam. Dan minn fejn ġabu dan l-erf, ma kellhomx fiduċja fil-persuna ta' Ġesu Kristu. U Ġesu irrabja, ħafna rrabja. Ġesu kien frustrat għaliex. Għaliex kieku kien fraħal ieħor, żgur ma kienx jisbilanċja ruħu b'dak il-mod. F'temp ta' 3 versi fil-Vanġelu nsibu li huma tkellmu. Ġesu wieġeb u Ġesu telaq. Fit-3 versi araw xi frustrazzjoni bħalma jgħidu xi ħaġa li tweġġa' lil xi ħadd. Din is-sabbat tisbita u titla' l fuq u tingħalaq il-kamra. Kelma tila ara kemm tieħu għaliha malaj fejn qiegħda dik telet tiġri l fuq, f'tebqa' tajn, għajta u osfrot pup, hekk. U Ġesu hekk ġralu, anki Ġesu hekk ġralu. Din hija semmija frustrazzjoni eżistenzjali fejn ma tiflaħx tissapporti iktar. Ma tiflaħx iktar dik is-sitwazzjoni, allura f'tebqa' tajn tisma', tirrabja u titlaq. Żgur jiġifieri li sitwazzjoni bħal din kienet batija terribbli għal Ġesu. Jien ma nafx jekk intomx tirrealizzaw fis-sempliċità ta' kliemi din is-sitwazzjoni li fiha sab ruħu Ġesu. Però il-kubur ta' Ġesu jidher fil-mod kif iġib ruħu. Araw kif ġab ruħu. Tiftakru u kemm il-darba kien jgħidilhom lill-Apostli. Meta ma jilqawkomx toqgħodux tikkuppaw. Farfru saħansitra t-trapp mis-sandli tagħkom jitilqu u morru band oħra. U Ġesu ħa preċiżament u immedjatament il-kliem li kien jgħallem. Mela hemmhekk ma seta' jagħmel ebda miraklu ħlif li qiegħed idejh fuq ftit morda u fejjaqhom u nafu li baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi tagħhom. Imma x'għamel? Mar idur irħula oħra f'dawk l-inħawi u jgħallem. Ma rridux jemmnu hemmhekk, Ġesu hekk jissuspeċi qal biex niftehmu ta' bnet minn li aħna. Ma jridux jilqawni dawn tal-Furjana ma jimpurtax. Ħanieħu l-karozza tal-mellieħa u telaq il-mellieħa. U mar band oħra, f'nifs wieħed, vers wieħed. Ma laqgħux, staġeb bin-nuqqas ta' fidi tagħhom u telaq. Mhux telaq u qatt jgħid ara kemm huma klieb jew wiċċ ta' klieb illi huma ma laqgħunix. Kullhom kien kulħadd ġej, biħġar u jismani u mbagħad niġi fir-raħal tiegħi u ħadd ma jilqani. Telaq postijiet oħra u beda jgħallem. Ir-rabja imma Ġesu, bata Ġesu, għadda mill-frustrazzjoni Ġesu. Kien delus iva Ġesu, mela ma jkunx, Ġesu kien Ġesu għalkemm li ben Alla, imma kien Ġesu bniedem bħalna. Nkella x'ġie jagħmel fid-dinja, kieku m'għaddix mid-delużjonijiet tagħna, kieku m'għaddix mill-uġieħ mid-tbatija tagħna. U mhux uġieħ biss tas-salib tal-imsiemer, tat-tiċrid tal-kustat tiegħu, imma uġieħ eżistenzjali. Uġieħ li jolqtok fil-profondità ta' qalbek. Uġieħ ta' nuqqas ta' stima
li ma jistmawkx, li ma jikkalkulawkx, li ma jtukx attenzjoni. Dawn huma feriti li ma jarhom ħadd, ħliefek u Alla. Huma feriti profondi. Ekku eżis semmijak nifqu ftit tal-pawsa mużikali u naraw Ġesu f'din is-silta x'risposta jtik meta inti ssib ruħek imnikta b'dawn il-feriti profondi. Isimgħu x'se jgħidlek. Be not afraid. I go before you always. Come, follow me, and I will give you rest. Nisimgħuha. Be not afraid. You shall cross the barren desert, but you shall not die of thirst. You shall wander far in safety, though you do not know the way. You shall speak your words in foreign lands, and all will understand. You shall see the face of God and live. Be not afraid. I go before you always. Come, follow me, and I will give you rest. If you pass the raging waters, in the sea you shall not drown. If you walk amid the burning flames, you shall not be harmed. If you stand before the power of hell and death is at your side, know that I am with you through it all. Be not afraid. I go before you always. Come, follow me, and I will give you rest. Blessed are the poor, for the kingdom shall be theirs. Blessed are you that weep and mourn, for one day you shall laugh. And if wicked men insult and hate you, all because of me, blessed, blessed are you. Be not afraid. I go before you always. Come, follow me, and I will give you rest. Be not afraid. I go before you always. Come, follow me, and I will give you rest. Ekku, għalhekk eżis semmija ma tridx tiġġudika
illi ħafna drabi bek li mbagħad il-bniedem joħroġ ċertu diskors minn fommu meta nkunu weġġajnieh. Għax imbagħad din il-persuna tgħaddi minn fażi taqtih il-qalb u ta' skoraġġiment. Imma gwaj jekk nagħmlu full stop u nifqu hemm. Int li tkun irċevejt l-azzjoni. Li tieqaf dak l-skoraġġament gwaj. Jekk inti tiġi imblukkata minn din il-frustrazzjoni, gwaj ħażin. Illa li inti tkun qed timblokka il-proċess tal-konverżjoni li Ġesu Kristu qiegħed jagħmel fil-ħajja tiegħek. U Alla jinqeda anki b'dawn il-ċirkostanzi tafux eżis semmija. Alla jinqeda b'dawn iċ-ċirkostanzi għall-aħjar tiegħek u għall-aħjar tiegħi. Għaliex? Għax il-ħsibijiet tiegħu mhumiex il-ħsibijiet tagħna. Ir-raba' u l-aħħar riflessjoni hija il-mod kif Ġesu jilqa' din il-kontestazzjoni tan-nies tar-raħal tiegħu, ta' pajjiżu. Kif jilqaha? Jilqaha b'kuraġġ li ma jħallix dawn l-attitudinijiet, dawn l-atteġġjamenti jiskoraġġuh u jgħid mela jien għal xejn ma nistax naħdem. Imma jaqbad kif rajna u jitlaq firħula oħrajn, finħawi oħra fejn hemm nies aċċana. Anzi jisimgħu xi jħeġġiġhom lill-Apostli, jgħidilhom biex imorru tnejn u jwissihom xi ħaġa sempliċi imma trid tkellimna ħafna lilna llum. Ara xi jwissihom. U la ġorru xejn magħkom, la ġorru xejn. La ħatar, la ħorġa u lanqas sandli, imma morru, itilqu morru. Għax dak tem fuq sa jieħu ħsiebkom. Tmorrux b'ħafna kliem sabiħ, imma itilqu u dak ta' hemm fuq se jieħu ħsibu xi kliem ipoġġilkom fuq fomkom. Propju wara din id-delużjoni, din il-frustrazzjoni ta' Ġesu, tibda il-missjoni tiegħu. Hemm tibda l-missjoni tiegħu. Għaliex Ġesu kien ibbustjat ġewwa fih. Kellu dan il-kuraġġ ġewwa fih li mhux ġej mis-suċċess li kellu barra, estern, il għaliex eżis semmija l-ebda ferħ u l-ebda kuraġġ mu se jiġu minn nies ta' madwarek u mill-ambjent fejn tgħix. Imma jiġi biss minn ġewwa. Din il-forza ġewwinija, din is-sigurtà ta' ġewwa, din il-qlubija għax taf li inti mmexxija minn Alla, li se jtik dan il-kuraġġ biex tipproċedi u tkompli. Jista' jiġrilek li tagħmel ġurnata imdejqa, b'daqshekk fiha. Tista' tagħmel ġurnata irrabjata, ma fiha xejn. Tistgħu tirrabjaw u tajtu, ma fiha xejn b'daqshekk. Imma ftakru dejjem f'dan il-kuraġġ li ġej minn ġewwa. U dan il-kuraġġ irid u jixtieq itijulek minn miegħek jixtieq jagħmel festa, minn miegħek jixtieq jagħmel tieġ. Dan il-kuraġġ ma jiġik minn imkien ħlief minn Ġesu Kristu li għadu kif qallek, be not afraid, tibżax huwa jien. Tibżax, I am always with you. U għaliex jiġik minn Ġesu Kristu? Għaliex Ġesu Kristu diġà għadda minnu, diġà għadda minn dan l-iskoraġġament, diġà għadda minn din id-delużjoni, minn din il-frustrazzjoni, minn din id-batija, minn din is-sofferenza. Int li qed taħseb li inti biss għaddejja minna. Imma Ġesu Kristu diġà għadda u jgħalmek it-triq illi għandek tfittex u fejn issib il-kuraġġ. U minn fejn ġibu l-kuraġġ? Le, mhux minn nies ta' madwarek. Il-kuraġġ tagħna eżis semmija jallimunna tafu min, jallimunna Ġwanni. X'kien jagħmel Ġwanni? Kien iserraħ rasu fuq sider li mgħallem. U hemmhekk tkun sew int ukoll meta tpoġġi rasek fuq sider li mgħallem. U tibda tisma' tik, tik, it-tektik ta' qalbu
u tibda tgħid rieqed imma duħajta, rieqed imma jiena qiegħed qiegħda ma' ġenbu. Għalhekk eżis semmija nisħaq ħafna. Huwa importanti ferm li jkollna fiduċja f'xulxin, importanti li jkollna fiduċja f'xulxin u jrida l-mulej. Imma jekk din il-fiduċja ma nsibuhiex ma ġara xejn b'daqshekk. Għandna fejn immorru nfittxuha. Għandna l-Ewkaristija mqazza. Ġesu fit-tabernaklu qiegħed hemm lejl u nar jistennik. Jixtieq idewqek, jixtieq jurik kemm iħobbok. Mhux importanti li jiena ngħidlu u taf kemm inħobbok mulej, ħallejt kollox ara u ġejt hawn, illum qdejt miri kemm inħobbok. Mhux importanti li tkun taf kemm tħobbu int, tajjeb li tgħidhomlu dan, imma l-importanti u din il-verament importanti li tiskopri kemm qed iħobbok hu. U jien ngħidlek, jekk ma tersaqx ma' ġenbu ma tkunx taf kemm qed iħobbok. Għax id-dinja mħawda ta' madwarna u n-nies tagħha imħawdin iktar inkluż aħna li ngħidu li aħna followers tiegħu. Allura strieħ fuq qalbu u ma jiddispjaċikx u ma jkollokx delużjonijiet għax hu dejjem jisimak. Ekku jien nixtieqek nispiċċa billi nagħmel ftit domandi żgħar. Min irid jaħseb fuqhom, min irid. Meta tħossok kondizzjonata minn xi persuna jew minn xi azzjoni li tkun irċevejt, inti x'tagħmel? Tingħalaq fik innifsek? Tirrabja? Tieħu għalik? Toqgħod muta? Tibża? Tbiddel il-programm li inti tkun beħsibek tagħmel jew ittajjar kollox u ma tagħmel xejn? U dnewwa intom li tistgħu twiġbuhom dawn id-domandi meta tkunu tu per tu miegħu. Ma ninsewx eżis semmija li jekk aħna nħossuna li rridu ningħalqu fina nfusna hija ħaġa naturali li tirrabja li tuħu għalik li toqgħod fommok siket b'ħafna rabja ġewwa fik li tibża u normali. Però kemm hu isbaħ li tipprova tissupera dan kollu u tkun kapaċi tpoġġi rasek fuq sider Kristu u tinduna li huwa qiegħed hemm propju għalik. U qed kontinwament jirripetilek, tibżax, huwa jien, jiena miegħek għal dejjem. Insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Tibżawx huwa jien, tibżawx huwa jien, tibżawx huwa jien, jgħidilna Ġesu bil-qawwa illum, tibżawx huwa jien. Tibżawx huwa jien qiegħed hawn fosthom inħobbkom. Kristu hawn jitfalna id-dawl, ħalli dawlilna l-ħajjietna. Kristu jrid jgħidilna mill-ġdid, jien magħkom sa tmiem. Tibżawx huwa jien, tibżawx huwa jien, tibżawx huwa jien, jgħidilna Ġesu bil-qawwa illum. Tibżawx huwa jien, tibżawx huwa jien qiegħed hawn fosthom inħobb.